Iż-żejjed kollu żejjed, kulħadd għall-belt. Dan u l-slogan li ngħata lill-protesta li ser issir nhar is-7 ta' Settembru fl-10 ta' filgħodu u li tibda minn quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta. Is-sibt filgħodu waqt konferenza stampa, membri mill-grupp Graffiti spjegaw l-għan ta' din il-protesta u wkoll is-sitt talbiet li qed jagħmlu. Il-Moviment Graffiti jixtieq li ssir bidla radikali fil-policies tal-ippjanar sabiex jibdew iħarsu l-interessi tal-ħafna inkluż tal-ġenerazzjonijiet futuri minflok il-qliq tal-ftit. Jixtiequ wkoll bidliet fl-awtoritajiet responsabbli mill-ambjent u l-ippjanar minħabba d-deċiżjonijiet li qed jiġu meħuda minn wara l-kwinti u mingħajr l-ebda konsultazzjoni. Dan il-moviment jixtieq ukoll li proġetti kbar għandhom jieqfu sakemm ikun daħal f'pajjiżna pjan serju li jiżgura li dawn il-proġetti jirrispettaw lill-komunitajiet. Waqt din il-protesta se tissemma wkoll il-problema ta' traffiku li għalkemm pajjiżna qed jinħakem minn ferneżija ta' tuħ ta' siġar u erda tard agrikola sabiex isir it-twessieħ ta' toroq dan kollu mhux se jkun qed jindirizza l-problema ta' traffiku. Net News tkellem ma' membru tal-Moviment Graffiti fejn staqsejnieh dwar l-slogan magħżula għal din il-protesta. L-slogan tal-protesta huwa żejjed kollu żejjed appuntu għax mhux aħna biss mhux in-nies biss li ġejjin jipprotestaw iżda ħafna nies hawn Malta li għadhom magħluqin f'morsa minħabba l-industrija tal-kostruzzjoni qegħdin jiġru inċidenti mhux tollerabbli jew eċċess ta' permessi li qed jinħarġu kull sena u nħossu li ma nistax nibqgħu sejrin hekk f'gati minn storbju, trabijiet, inċidenti perikolużi, eċċetera. Din il-protesta ser tkun imtella mill-Moviment Graffiti u diversi NGOs u fija ser jieħdu sem diversi nies u gruppi fosthom 60 grupp Malti li diġà rreġistra l-parteċipazzjoni tiegħu.